Church Trails, a journey of discovery dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love that guided our Maltese ancestors. Follow the trail, witness the faith. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Nagħmlu llum il-festa ta' San Lawrenz, Diaknu u Martri biex nistgħu niċċelebraw kif ixra din il-qudiesa ħuti jew narfu ħtietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna drubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla, floni ta' smawiet u paċi fnat li bnedmin ta' rida tajba. Nfaħruk, nberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irroddu lek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla sultan tas-sema, Alla missieli tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bil-missier. Inti tneħħi drubit tad-dinja ħenna lina. Inti tneħħi drubit tad-dinja ilqa' talbtana. Inti li qed fuq il-lemmin tal-missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej. Inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu, fl-imkien ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla inti ħeġġiġt bimħabtek il-San Lawrenz għaddej kbir u fidil fil-Knisja tiegħek, li geseb il-glorja bil-martirju għamel inozzu dak li waħab u nimxu fuq it-talim li tagħna. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien ma l-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni jittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, jien dan ngħid, min jiżra ftit jaħsad ftit. U min jiżra ħafna jaħsad ħafna. Kull wieħed għandu jagħti skont ma jidirlu hu minn rajħ, mhux fuq il-qalb jew bil-fors, għax Alla iħobb lil min jagħti bil-ferħ. Alla mbagħad għandu l-ħila ifawwarkom b'kull xorta ta' barka. Hekk li dejjem u f'kollox ikolkom kull ma hu biżżejjed għalikom u jibqalkom ukoll għal kull opra tajba. Bħalma hu miktub, huwa qassam bil-kotra u tal il-foqra, il-ġustizzja tiegħu tibqa' għal dejjem. Dak li lil min jiżra jagħtih iż-żerrija u l-ħobs għall-ikel, jagħti u jkattar iż-żerrija lilkom ukoll u jżid il-frott tal-ġustizzja tagħkom. Il-kelma tal-mulej. Ħin il-bniedem li jħennu jislef. Ħin il-bniedem li jibżam il-mulej, li jitaxxaq sħiħ bil-kmandamenti tiegħu. Kbir fuq l-art ikun in-nisel tiegħu, in-nisel tat-tajbin ikun imbierek, flimkien ħin il-bniedem li jħenn u jislef.
ħin il-bniedem li jħennu jislef, li jmexxi ħwejġu bir-reqqa, għax il-ġust qatt ma jintemm, it-tifkira tiegħu tibqa' għal dejjem, flimkien ħin il-bniedem li jħenn u jislef. Xejn ma jibża minn aħbar ħażina, qalbu qawwija bit-tama fil-mulej, qalbu sħiħa ma jibżax, sa ma jara mxejjen l-għadu tiegħu, flimkien ħin il-bniedem li jħenn u jislef. Iqassam u jagħti lill-foqra, il-ġustizzja tiegħu tibqa' għal dejjem, is-saħħa tiegħu tikber fil-ġieħ, flimkien ħin il-bniedem li jħenn u jislef. Min jimxi warajja ma jimxix fid-dlam, imma jkollu d-dawl tal-ħajja, jgħid il-mulej. Il-mulej ma'kom, qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu fis-sewwa ngħidilkom jekk il-ħabba tal-qamħ ma taqax fl-art u tmut, hi tibqa' waħedha. Imma jekk tmut tagħmel ħafna frott. Min iħobb il-ħajtu jitlifha, imma min jobgħod il-ħajtu f'din id-dinja jżomma sħiħa għal ħajja ta' dejjem. Jekk xi ħadd irid jaqdini, dan għandu jimxi warajja. U fejn inkun jien hemm ikun il-qaddej tiegħi. Min jaqdi lili, lilu missieri iweġġaħ. Il-kelma tal-mulej. Tifhi lilek Kristu. Jekk il-ħabba tal-qamħ ma taqax fl-art u tmut, hi tibqa' waħedha. Imma jekk tmut tagħmel ħafna frott. Dan il-kliem li Ġesu jgħid lid-dixxipli tiegħu li smajna fl-Evanġelju skont San Ġwan huwa kliem li jfisser b'mod ċar ħafna is-sejħa li għandu kull min hu dixxiplu ta' Ġesu. X'irid jgħid biha meta jgħid il-ħabba tal-qamħ taqa' fl-art u tmut? Ġesu mhux qed jitkellem fuq il-mewt ta' persuna bħala xi ħaġa pożittiva, imma qed jgħid hawnhekk bħala tixbiħa kemm importanti li fil-ħajja tagħna nisranija aħna immutu għal ġifieri nippruvaw inneħħu minna l-egoiżmu, il-gburija, it-tfittxija totalment tagħna nfusna u li ngħixu għal ħaddieħor. Bħal ħabba tal-qamħ li taqa' fl-art u tmut imma fl-istess waqt imbagħad qed tagħmel ħafna frott. U għalhekk dan li jgħid Ġesu qed jgħidu għal kull min hu dixxiplu tiegħu. U llum meta qed niċċelebraw il-festa ta' San Lawrenz għandna eżempju mill-isbaħ ta' kif tgħix dal-kliem ta' Ġesu. Kemm bil-ħajja tiegħu San Lawrenz u kemm bil-mewt tiegħu. San Lawrenz għex fit-tielet seklu, l-ħabta ta' nofs it-tielet seklu, kien hemm ukoll żmien qiebes għal l-insara ta' dak iż-żmien, kien wieħed mid-djakni tal-Papa Sistu II u kellu bħala ħidma li joħsib it-teżori tal-Knisja u li joħsib il-foqra u dawk li huma fil-bżonn. U dedika ħajtu bħala djaknu propju għal dawk li huma fil-bżonn. Fil-fatt, meta kien hemm din il-persekuzzjoni darba rridu illi l-awtoritajiet rridu li hu jieħu qudiemhom it-teżori tal-Knisja, talbuh it-teżori tal-Knisja. U ħa quddiem l-awtoritajiet il-foqra u daw kollha li kienu fil-bżonn u għalilhom dawn huma it-teżori tal-Knisja. Ħaduha bi kbira
huma għax ħasbu li dana kien qiegħed imma fil-fatt qal sewwa San Lawrenz dawk huma t-teżori tal-Knisja u dan li qal baqa' dejjem bħala prinċipju importanti fil-ħajja tal-Knisja illi dawk kollha li huma fil-bżonn huma dawk li għalihom aħna nagħtu ħajjitna. U għalhekk San Lawrenz għex il-kelma ta' Ġesu propju tul il-ħajja tiegħu bħal ħabba tal-qam li taqa' fl-art u tmut imma tagħmel ħafna frott. Għex il-ħajja tiegħu bħala qotja ta' mħabba. U spiċċa mbagħad ukoll biex mietet. Il għaliex kien wieħed li vittma tal-persekuzzjoni tal-Imperatur Valeriano u spiċċa maqtul propju il għaliex hu rrid jibqa' fidil lejn Ġesu u lejn il-missjoni tiegħu bħala djaknu fil-Knisja. Jallimna ħafna għal-ħajja tagħna u ħansemmi dawn iż-żewġ affarijiet li huma tant importanti. L-ewwel nett jallimna kif ngħixu ħajjitna bħala qotja ta' mħabba. Mhux kulħadd se jkollu din is-sejħa biex jagħti ħajtu bil-martirju bħalma kien San Lawrenz, imma l-koll għandna s-sejħa biex ngħixu ħajjitna tassew bħala qotja ta' mħabba lejn l-oħrajn u allura fil-qadi tal-oħrajn. U narawha din jien nixtieq li nħarsu anki lejn il-ħajja madwarna u naraw kemm nies tassew jgħixu dil-kelma ta' Ġesu. Pereżempju ġenituri li jiddedikaw ħajjithom għal uliedhom bħal ħabba tal-qamħ illi jagħtu ħajjit biex jagħmlu ħafna frott. L-istess nies li jaħdmu anki fil-qasam soċjali. U nies li jieħdu bis-serjetà anki il-responsabilità li għandhom fil-qasam tax-xogħol u jkunu propju bħalma semma Ġesu hawnhekk. U għalhekk is-sejħa li qed jagħmel lilna San Lawrenz huwa li ħajjitna ngħixuha bħala qotja ta' mħabba fil-qadi tal-oħrajn u nsibu tassew il-milja tal-ħajja tagħna mhux meta nfittxu lil nfusna jew naraw x'se nakkwistaw għalina jew kif se nieħdu l-affarijiet u niġbduhom lejna, imma meta naqdu tassew b'imħabba l-oħrajn. Imbagħad jallimna wkoll xi ħaġa importanti ħafna. Din meta hu ppreżenta t-teżori tal-Knisja u għal dawn huma it-teżori tal-Knisja ġifieri l-foqra u dawn kollha li huma fil-bżonn ifakkru lilna llum illi aħna għandna dejjem nistmaw u nożżu l-ħajja ta' kull persuna, ta' kull minnu vulnerabbli, ta' kull minnu dajjef, ta' kull minnu marit, ta' kull minnu fqir, ta' kull minnu dipendenti. U li niftakru li s-saħħa tas-soċjetà ma titqies mill-lussu ta' xi ħud mill-membri tagħha, imma s-saħħa tas-soċjetà titkejjel mill-progress ta' dawk l-aktar dgħajfa. Dan hu li jallimna San Lawrenz. U jallimna illi s-siwi tal-ħajja kemm importanti li nożżu aħna s-siwi tal-ħajja ta' kull persuna. Anke min għata qalbu minnu nnifsu. Min qed jara l-ħajja tiegħu spiċċati sa fix-xejn. U allura jgħidlek aħjar ma tiswix il-ħajja tiegħi. Le, l-ħajja ta' kulħadd hija importanti u minna li jitlob il-mulej mhux li aħna b'xi mod nimbuttaw il xi ħadd il-barra. Imma li ngħinu l-persuna biex tgħix il-ħajja tagħha u biex toss il-ħajja tagħha għax kull ħajja umana tiswa. Ningrazzjaw il-San Lawrenz illum li jagħtina dan il-messaġġ sabiħ u nitolbu biex aħna fil-ħajja tagħna bl-interċessjoni tiegħu nixu tassew dall-ispirtu tiegħu San Lawrenz bħala djaknu li ta' ħajtu u San Lawrenz li urina min huma tassew it-teżori fil-ħajja tal-Knisja.
nresqu t-talbiet tagħna lill-Alla nagħmlu dan fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek jina biex tkompli ix-xandar l-Evanġelju tiegħek lill-ġnus kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Fil-festa ta' San Lawrenz nitolbuk mulej għal dawk l-insara li huma ippersegwitati minħabba il-fidi tagħhom nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għamel li nitalmu minn San Lawrenz namlu ħajjitna qotja ta' mħabba l-oħrajn nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Ejna mulej biex neħdu l-messaġġ ta' San Lawrenz li narfu li t-teżori vera fil-ħajja tal-Knisja u ma dawk l-aktar vulnerabbli u dajfa u li aħna nagħmlu minn ħilitna kollha biex inkunu tajnuna li jom nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Ftakar mulej fil-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u dawk li jagħtuhom is-servizz li jeħtieġu nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Ejna mulej biex dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha fejn diġà mħajja magħna sat-tmiem naturali tagħha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed tagħmulek illum żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Inresqu quddiemek mulej l-offerti tagħna fil-ferħ tal-festa ta' San Lawrenz, fit-tieba tiegħek ilqaħħom u għamel ikunu għalina tajnuna għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Nisu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddu lek ħajr. Għaliex San Lawrenz bħal martirju għall-isqarja ta' ismek biex bħal Kristu b'demmu jagħti xhieda tal-emmejjel tiegħek tal-għaġeb. Meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm iddajjef u ssaħħaħ lil min nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhed għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħru fuq l-art u bla għeda intennu lill-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smewwiet. Imbirek minn ġej fissem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sjenata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekku ukoll wara li klaħa il-kalċi reġa' rat il-ħajr,
Tal id-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqal dejjem id-demm li jxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax jogħġbok tilqana u l-qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek minn hemm ma jisħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostli ma' San Lawrenzu l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla mis-sili tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iw nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dobietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la tdaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lejn l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-sliem u l-għaqda li int trid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen dawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd
Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li tmajtna bid-don qaddis tiegħek fiċ-ċokontana nitolbuk mulej biex dawn il-misteri li aħna l-qaddija tiegħek iċċelebrajna fil-festa ta' San Lawrenz ikattrunna l-frott tas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Ejja Spiritu Santu imla qlub ta' daw l-adolescenti li qed jitħejjew biex jirċievu s-sagrament tal-Krisma tal-Isqof. Għatihom il-għerf biex jarfu t-triq it-tajba, il-qawwa biex jimxu f'din it-triq u l-ferħ li jimla l-qalb ta' kull min jgħix fid-dawl tiegħek. Għamel li blajnuna tiegħek ikunu dawl għal sħabhom, għal familji tagħhom u għal komunità kollha. Bi Kristu Sidna. Amen. L-isem tal-Missier tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana isma tal-tana, eħlesina u jaqafmana. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Maria Santissima, urina l-inti omna, għalik isma tal-tana, Ġesu li twilet għalina u li tikuni bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-irwih kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Fl-ewwel misterju minn tal-ferħ, meta l-Anġu Gabriel ħabba li Sidna Marija li kellha tkun Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikolli tritin kif is-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum qatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu s-saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubietna ħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwi kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Fit-tieni misterju minn tal-ferħ, meta Sittina Marija marret iżżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikolli tritin kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u l-addaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al Missile ben l-Spiritu Santo. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Maria Santissima Orina l-inti omna, għalik jisma t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwi kollha speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Fit-tielet misteru minn tal-fer, meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlem. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikolli tritin kif fis-sema għda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja milija l-mulej miegħek, imbirka anti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja milija l-mulej miegħek, imbirka anti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja milija l-mulej miegħek, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti omna li kisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwi kollha speċjalment lil dawk li aktar bżonn ta' ħnina tiegħek. Fil-raba misterju minn tal-fer, meta Sidna Marija u San Ġusepp ippreżentaw li Ġesu fit-tempju. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikolli tritin kif fis-sema għda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka anti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missili ben l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik, Sultana, Om taħnina, ħajjaħlew għaw ta' matana, slim għalik li l-ekinajtu għali xaħna t-turufnati u li teva, li l-ek li t-nidu għahna nibkun norfu f'dan il-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tana, daw għallina daw klajnin tijek taħnina, u lina wadan turflamenti Ġesu, frattimbirek tal-ġuftijek, u ħanina pija u ħelwa Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti fis-smewit, jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikulli tritin kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħanniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missili ben l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-irwieħ tal-purgatorju,
Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem, id-dawl ta' dejjem jistriħu ma jiddifuqhom. fil-paċi, Amen. mulej ħnina, Mulej ħniena, Kristu ħnina, Kristu ħniena, mulej ħnina, mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qattal btana, Kristu il-qattal btana, Missir eternalla, ħenna lina, Ibenalla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddis Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Ommalla, itlob għalina, imqazza xebba ta' ġbejbin, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja talla, itlob għalina, Om u xebba, itlob għalina, Om mit-tama, itlob għalina, Om li zjed safja, itlob għalina, Om li zjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tisħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollu kaqal, itlob għalina, xebba li tisħoq kull ima, itlob għalina, xebba li tisħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok nina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-fertana, itlob għalina, amara tal-Spiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka tal-rabta ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midimbin, itlob għalina, faraċ tal-migranti, itlob għalina, faraċ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisra minn l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-użarju mqaddis, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja, ħenna lina, titlob għalina għaddisom malla biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati l-inna għaddeja tiegħek mulej Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tal-ruħ tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-mqazza u glorjuża Marija dejjem verġni, nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem. Bi Kristu Sidina. Amen. Amen. Talba li San Michele l-Arkanġlu. San Michele l-Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int il-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost it-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispiriti żdina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-terfin tal-irwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-libnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adur. Għaddes Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina,
San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santu Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Dioata Bisani, Itlob għalina. San Laurenz, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tana, Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbu li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetilna l-fidwa tiegħek int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka kbirhom Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u makulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluk l-oris tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija, Verġni u Om, imbirek San Giuseppe, Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.